Inħeġġeġ li l-kull ħadd imurijat id-demm li titmur iċ-ċentru tal-Qotti tad-demm li qiegħed fejn St. Luke's Hospital l-Isptar l-Antik fuq fil-ġenb. Meta titħol tmur fuq id-desk ta' faċċata fejn trid turi il-karta tal-identità jew inkella il-liċenzja tas-sewqan jew inkella l-passaport Malti. Mbagħad l-aħjar li tagħmel meta tpoġġi ma' din id-disk taqra mistoqsijiet li tkun ħassaqsik it-tabiba iktar tard jew it-tabib ħalli inti tkun taf jekk tistax tagħti jew le. Hemm ħafna mistoqsijiet li staqsik u tara jekk inti taħsibx li tista' tagħti. Issa mbagħad wara tidħol f'kamra fejn jiżnuk u nkatieħu il-reading tal-hemoglobin. Tidħol għand it-tabib jew tabiba joħodlok il-pressjoni. Anke tismalek qalbek u mbagħad tidħol fil-kamra biex ituk id-demm jekk inti tkun tajba biex tagħti id-demm. L-istaff huma nice ħafna ħafna ħafna, jiena nibża ħafna mill-labra u mid-demm, però rnexxielhom jiddistrekt jawni u qas indunajt li kont lesta infatti. Tħaqna ħafna, daħquni ħafna. It was a nice experience. Fatti kont qed kważi qed nibża minn għalija qed nistenna l-weġa, però kont ġa lesta. Lanqas indunajt. Żammuli kumpanija. L-isbaħ ħaġa però hija li tkun qed tgħin li dawk in-nies li jiġu bżonn id-demm tista' issalva ħajja. Mir-rigali kollha li kelli taħt is-siġra tal-miliet, l-isbaħ wieħed huwa infatti dan li tagħti id-demm. L-ewwel nies għax mhux kulħadd jista' jagħti u t-tieni nies għax hija xi ħaġa li ssalva lu ħajtu bniedem. Diktar ħaġa prezzjuża. Inħeġġeġ il-min jibża jagħti bħali għax veru mhix xi ħaġa kbira. Jieħdu ħsibek ħafna anke mbagħad waqt li qed nieħu d-demm wara l-ħin kollu tiċċekjani. Tara li kollox okej u li qed inħossni tajba. Kelli wkoll l-istress ball, kultant ninsa li kien fidi allura tfakkarni biex inħaddem naqra l-muskolu. Kif tlesti ħallok toqgħod naqra hemmhekk u qabel tkun 100% ma jibatukx, tista' tiekol xi ħaġa hemm il-magna u hemm anke id-drinks. Għajna nifza ħafna mid-demm u ma tanċandi ċans li ġenati, pero nejt li kien iġi bżonnu jiena dan id-demm jew il-familjari tiegħi. It's worth it.